L-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil ħalla lil kap nazzjonalista Adrian Delija b'xi berim nieħer kif l-4 wara nofsinhar waqt laqgħa tal-grupp parlamentari rrifjuta li jiffirma wkoll il-mozzjoni li Delija kien se jressaq kontra Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri. Dan żvelatu l-Malta Today fejn spjegat li fuq pariri li ħad dwar laqda fil-partit, Delija xtaq lil Busuttil u l-Jason Azzoppardi sabiex flimkien miegħu jiffirmaw din il-mozzjoni. Madankollu Busuttil webbes rasu u rrifjuta dan minkejja li kif żvela One News, Delija kellu jbaxxi rasu għat-talba ta' Busuttil u rifera lih bħala l-ex kap tal-Oppożizzjoni. Eventwalment il-mozzjoni ġiet iffirmata mill-Viċi Kap David Aġus u l-Whip Nazzjonalista Robert Kotajjar u tresqet quddiem l-Speaker siegħa u nofs tard minħabba disgwid bejn il-kap u l-ex kap. Il-qasma fost id-deputati nazzjonalisti komplet tidher biċ-ċar it-tlieta li għadda meta Delija u d-deputati tal-fazzjoni tiegħu ħarġu l-barra mill-Parlament meta Busuttil kien se jqum biex jitkellem. Il-firma ma kienx l-unika ħaġa li nqalgħu il-problemi dwarha waqt il-laqgħa tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista li ġiet imposta fuq Delija minn Busuttil. Il-Malta Today qalet l-manuvra ta' Delija sabiex il-Partit Nazzjonalista jieħu sehem f'dimostrazzjoni feluq il-25 xahar mill-mewt ta' Daphne Caruana Galizia wkoll sabet l-oġġezzjonijiet mill-fazzjoni ta' Busuttil li bħal donna ma trix timxi mal-kap Adrian Delija. Fil-fatt xahar bissilu oħt Caruana Galizia ta' doċċa kiesħa lil Adrian Delija waqt li kien qiegħed ipoġġi kuruna tal-fjuri quddiem il-monument tal-assedju l-kbir. Can you please have respect and step back? You are doing it for your camera. Hawnhekk oħt Caruana Galizia infexxet tajjer lil Delija u garat il-kuruna tal-fjuri ta' Delija għal nofs il-pjazza. Sa fil-għaxija l-ftit li kien baqa' minna spiċċat mitfuqa wara l-monument il-bot mill-lajn ta' dawk li attendew għall-protesta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.